Il-kumpanija Vitans Global Healthcare li kienet ħadet il-kuntratt biex tmexxi 3 sptarijiet tal-gvern tellet djun ta' 36 miljun euro mingħajr ebda riżultat tangibbli. Din l-aħbar kienet żvelata mill-Gazzetta Malta Today ftit jiem qabel l-accounts annwali jkunu sottomessi fir-reġistru tal-kumpaniji. L-aħbar ħarġet hekk kif il-gvern qed jiffaċċja pressjoni min-naħa ta' Steward li ħadu l-konċessjoni mingħand VGH biex jinnegozjaw kuntratt minn ġdid. Fil-fatt, ix-xahar li għadda uffiċjali ta' Steward Healthcare kellhom laqgħa mal-Prim Ministru Robert Abela f'Kastilja, iżda l-preżenza ta' l-eks Prim Ministru Joseph Muscat f'din il-laqgħa għajmet ħafna tħassib u mistoqsijiet. Il-gazzetta tikkwota sorsi qrib il-gvern jgħidu li m'għandhomx idea fejn intefqu 36 miljun euro f'dejn li għandha il-VGH. Steward qed jitolbu diversi konċessjonijiet fosthom 8 miljun euro addizzjonali biex ikopru pagi ta' persuni li ġabu minn barra l-ħaddiema governattivi u li huma mħallsa ferm aktar mill-iskali tas-servizz pubbliku. Barra minn hekk il-kumpanija Amerikana għadha ma ffirmatx kuntratt biex tonora l-obbligi ta' Steward hawn Malta. Din qed tipproponi li tgħaddi l-konċessjoni lil Medical Properties Trust, azzjonista Steward Healthcare bbażat f'Boston, u jikri lura l-konċessjoni lil Steward f'Malta. Min barra l-konċessjoni ta' 70 miljun Steward iridu żieda ta' madwar 9% li tammonta għal 6.3 miljun euro oħra. Dan kollu jindika li anki Steward jinsabu f'diffikultajiet finanzjarji.